Il-kol kemm aħna għandna nagħmlu l-almu tagħna biex pajjiżna igawdi l-ħarsien tal-istituzzjonijiet u l-protezzjoni tar-reputazzjoni tagħna. Waqt riċeviment tal-ġurnalisti u rappreżentanti tal-unions u l-korpi kostitwiti, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija irringrazzjahom għal ħidma tal-aħħar ġimgħat fi żmien xejn faċli għal pajjiż. Qal li kull wieħed waħda minna għandu jkun protagonist biex pajjiżna jmur lura n-normalità. Ir-responsabilità hija ta' kulħadd u mhux tal-politiċi biss. U propju għalhekk il-Partit Nazzjonalista ħareġ 15 il-proposta konkreta u reali intiża l-ħarsien tas-separazzjoni tal-poteri u s-saltna tad-dritt. Dokument riforma u tiġdid jinkludi 15 il-proposta u jiffoka fuq il-ħatra tal-President tar-Repubblika rati li jispiraw fiduċja, Parlament li jilleġisla u jiskrutinja b'mod autonomu, awtoritajiet u istituzzjonijiet b'garanzija ta' indipendenza, avukat ġenerali b'garanzija ta' indipendenza, forzi dixxiplinati indipendenti u tajbin, awditur ġenerali li jifli kollox u fil-ħin u diversi ideat oħra li diġà ġibdu reazzjonijiet pożittivi mill-korpi kostitwiti. Adrian Delija appella wkoll biex kull membru tas-soċjetà jistinka wkoll favorazzjoni dwar l-emerġenza fil-klima li qal li hija priorità li hemm bżonn tiġi indirizzata. Għar-riċeviment attendew ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u l-President tal-Eżekuttiv, id-Deputat Karl Mifsud Bonici.